Xjenza Malta nediet programm ta' riċerka ġdid biex tixpruna soluzzjonijiet għal sfidi nazzjonali u globali. Il-programm il-ġdid jintroduċi mudell ġdid ta' kollaborazzjoni laqqa flimkien l-akademja, l-industrija, il-gvern u s-soċjetà ċivili fejn dan l-istess proġett ta' riċerka. Kull proġett li jingħata finanzjament irid ikun magħmul minn konsorzju li jinkludi istituzzjoni ta' riċerka, kumpanija privata, awtorità pubblika, għaqda tas-soċjetà, sabiex ir-riċerka tkun marbuta iżjed ma' ħtiġijiet tal-pajjiż u twassal għal riżultati prattiċi. Programm li ser jappoġġja proġetti marbuta ma' 5 oqsma ewlenin: l-adattament għat-tibdil fil-klima, bliet neutrali għal klima u intelligenti, il-prevenzjoni tal-kanċer, il-ħarsien tal-ħamrija u l-protezzjoni tal-ibra u l-miet. Setturi li jridu jingħaldu flimkien huma s-settur pubbliku, is-settur privat, l-akkademja u l-NGOs. Daw flimkien iridu jissottomettu proposti fi sfidi nazzjonali. Id-direttur ta' Xjenza Malta Antea Fabri qalet li Xjenza Malta ser tivvota sa 300,000 euro għal kull proġett. L-enfasi ser tkun fuq inizjattivi li minn barra r-riċerka jwasslu wkoll għall-implementazzjoni proġetti pilota jew teknoloġiji ġodda. Il-Ministru għall-Ġustizzja, Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima qal li Malta kompli tittejjeb il-prestazzjoni tagħha fil-qasam tal-innovazzjoni skont indikaturi Ewropej. Sostna li l-kollaborazzjoni bejn is-setturi differenti essenzjali biex ir-riċerka tissarraf riżultati konkreti. Fl-luq tal-avveniment il-kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta Silvio Xerja qal li l-programm għandu jgħin biex idejat ta' riċerka jiġu żviluppati f'soluzzjonijiet li jindirizzaw sfidi reali u li jkontribwixxu għat tkabbir ekonomiku u anki għal kwalità ta' ħajja aħjar.